L-Aqda Repubblika nediet dokument li sejħet bħala viżjoni għal dawn il-25 sena li jmiss, viżjoni biex ir-Repubblika ta' Malta tassigura libertà, demokrazija u integrità f'dawn is-snin li ġejjin. Il-President tal-Aqda Repubblika Vivian Cremona saħqet li dan id-dokument qed jirrifletti l-ħtiġijiet tal-poplu minħabba li f'dawn l-aħħar snin saru atroċitajiet kbar fejn tidħol is-saltna ta' dritt b'mod speċjali. Ikomplet tisħaq li l-viżjoni 2050 tal-Gvern Malti ma tiffukax fuq l-ħtiġijiet ta' ġustizzja ta' veru u fuq il-libertà tal-espressjoni fost l-oħrajn. L-attivist Manuel Delija min-naħa tiegħu saħaq li dan id-dokument huwa msejjas fuq il-verità, il-memorja u l-libertà u qal li ma jistax jintasal passat minħabba li anke qatlet ġurnalista frott is-sentiment ta' impunità li ġie kreat mill-Gvern Laburista matul dawn is-snin fit-tmum tal-pajjiż. Delija jisħaq li dan id-dokument għandu jkun konsidrat anke fil-Parlament Malti. L-Aqda Repubblika tkellmet dwar kif il-viżjoni tagħhom minn fost l-oħrajn riformi li għandhom isiru mill-aktar fiss fosthom riforma fil-Kostituzzjoni ta' Malta, emendi serji dwar il-libertà tal-istampa u anke modi ġodda ta' assessjar kontinwu fuq il-korp tal-pulizija biex jiġi assigurat li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jaħdmu kif suppost mingħajr ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. L-Aqda Repubblika qalet ukoll li f'dan id-dokument hemm elenkat kif iridu jsiru riformi bil-mod kif jitmexxa l-istazzjon nazzjonali, dan fost appell sabiex l-istazzjonijiet politiċi ma jibqgħux proprjetà tal-partiti.